Aktar minn 1100 anzjan u anzjana qed jibbenefikaw mill-iskema Carer at Home li permezz tagħha anzjani li jażlu li jibqgħu jgħixu fid-dar tagħhom iżda jkollhom bżonn l-għajnuna ta' carer jistgħu jingħataw għajnuna finanzjarja. Waqt attività fiċ-Ċentru tal-Anzjanità Attiva f'Ħaddingli, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja ħabbar żieda fis-sussidju ta' din l-iskema li skontu se twassal biex matul din is-sena il-benefiċjarji jkunu eliġibbli għal għajnuna finanzjarja sa massimu ta' 9,000 euro fis-sena. Spjega li s-sussidju jingħata kemm għal carers li jgħixu fid-dar mal-anzjani u anke għal dawk li ma jgħixux magħhom. U dan jitqassam kull xahar, ġifieri allura għandhom 12 pagament fis-sena li jmur direttament fil-kont tal-bank tagħhom. Din l-iskema hija sabiħa ħafna għaliex fil-verità l-anzjani ħajbqgħu jgħixu fil-komunitajiet tagħhom, jgħixu fid-dar tagħhom u allura qegħdin jgħixu kemm fl-indipendenza tagħhom permezz tal-għajnuna li għandhom, imma fl-istess waqt ukoll li jkunu qegħdin jgħixu wkoll f'post sikur. Fl-istess attività tħabbar ukoll li ċ-Ċentru tal-Anzjanità Attiva f'Ħaddingli se jiġi rinovat biex l-anzjani li jattendu l-attivitajiet tiegħu igawdu minn ambjent aktar modern u sabiħ. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità, Dr. Steve Agius, qal li s-sena li għaddiet iċ-ċentri tal-Anzjanità Attiva raw l-tendenza ta' madwar 3300 anzjan u anzjana, filwaqt li din is-sena in-numru mistennija qbes l-4300. Nista' ngħid li mill-2025 għal 2024 kellna tkabbir f'ħafna servizzi ta' aktar minn 30%. U dan juri b'mod ċar li l-anzjanità qed jirrikorru għas-servizzi, nista' ngħid iċ-ċifra tkompli tiżdied. Is-servizzi tagħna huma reżiljenti biżżejjed biex jistgħu jkomplu jikbru u jieħdu ħsieb id-demand. Dr. Agius stenna li l-għan tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità jibqa' dejjem li permezz tal-firxa kbira ta' servizzi fil-komunità l-anzjani jibqgħu jgħixu ħajja attiva fil-komdità ta' darhom.